Mhux nistennew il-futur, iżda qegħdin nibnuh. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri f'artiklu ta' opinjoni ppubblikat fuq The Sunday Times of Malta. F'dan l-artiklu, Xkembri taħarsa lejn l-avvanzi li saru fatt ta' setturi ekonomiċi ġodda u li jħallu valur miżjud bħal fintech, video game development, e-sports, l-avjazzjoni u dak ta' ċipep. Il-Ministru Xkembri nnota kif ir-regolarizzazzjoni ta' oqsma innovattivi bħal fintech u l-cryptocurrency kienu katalisti mhux biss għal pajjiżna iżda fost l-Unjoni Ewropea kollha, hekk kif dawn servew ta' mudell għal liġijiet li ġew wara fuq bażi Ewropea. 6 snin wara t-tnedija tal-ewwel strateġija għal video game development, ġie nnutat kif numru ta' studios rinomati madwar id-dinja fetħu bażi f'pajjiżna. Simili, id-dħul bikri ta' pajjiżna fil-qasam tal-esports ukoll qed iħalli l-frott tiegħu, fejn Malta llum istmata madwar id-dinja inkluż b'avvenimenti kbar ospitati fostna stess. Il-Ministru Xkembri temm jgħid kif dan kollu qed jiservi ta' pedament sod għal viżjoni Malta 2050 li se tħares li kull inizjattiva twassal għall-iżvilupp sostenibbli ta' pajjiżna.